L-uffiċjal ta' Transport Malta Clint Taxisa qed iwieġeb mhux ħati li wettaq atti indiċenti u mhux konsenswali fuq kollega mara u li ta' fastidju sesswali lilha u lil mara oħra. Quddiem il-Maġistrat Monika Vella ntqal li Taxisa li jinsab sospiż mix-xogħol minħabba dawn l-allegazzjonijiet prove jkonvinċi lil waħda min-nisa biex twaqqa l-akkużi fil-konfront tiegħu permezz ta' terzi persuni fosthom ħbieb ta' missier waħda mill-allegati vittmi. U skont ix-xhieda fil-qorti kien l-eks uffiċjal tal-ħabs Randolph Spiteri illi daħal f'din l-istorja kollha bil-għan li l-mara twaqqa l-każ. Clint Taxisa huwa persuna qrib ħafna tal-Ministru Ian Borg bil-każ ta' Transport Malta jiġi ttimbrat bħala skandlu maħmuġ minn persuna li huwa attivist kbir tal-Partit Laburista. Meta l-Pulizija mexxew l-investigazzjonijiet tagħhom dwar dan il-każ, ħareġ li uffiċjal tas-sigurtà u anke mara li taħdem mal-akkużat stqarrew li qatt ma rawajn ħażina minnu u li huwa persuna ta' fiduċja. Tfajla oħra kienet qalet li Clint Taxisa ġieli kien jitkellem doppju sens u jgħid kliem mhux floku, imma qatt ma derilha li għandha tirrapportah. Min-naħa tiegħu Clint Taxisa qed jiġħad bil-qawwa kollha li ta' fastidju liż-żewġ nisa li ssuġġetthom għal qatt ta' intimità fiżika li ssuġġetthom għal atti li għandhom konnotazzjonijiet sesswali u li wettaq dawn ir-reati li kien marbut li jipprevjeni bħala uffiċjal pubbliku.